Qari mill-ktieb ta' Ġob. Il-mulej wieġeb lil Ġob minn t-tempesta u qallu min kien dak li jagħlaq il-baħar bibien. Meta damb qawwa ħareġ mill-ġuf, meta bisħab li bbistu u bidlan fisqejtu, meta truf tiegħu qetlu bħal xadbiet u bibien li bihom għalaqtu u għetlu sawn biss tasal u mhux aktar, ma taqbisx minn hawn il-qawwa ta' mwieġek. Roddu ħaj lill-mulej għax għal dejjem it-tjieba tiegħu. Dawk li jbaħru fuq l-ġfna li jinnegozjaw fuq l-ibra bla tarf raw l-opri tal-mulej u l-ġubijiet tiegħu f'qiegħ il-baħar. Roddu ħaj lill-mulej għax għal dejjem it-tjieba tiegħu u ordnaw qajjem riefnu li qanqal imwiċċ il-baħar. Olew sa smewiet u niżlu sa qiegħ il-baħar, qalbhom titferfer bil-biża'. Roddu ħaj lill-mulej għax għal dejjem it-tjieba tiegħu. Għajtu lill-mulej fil-hemm tagħhom u mid-dwejjaq tagħhom ħelishom. U bidel ir-riefnu f'żiffa u sikket mewġ il-baħar. Roddu ħaj lill-mulej għax għal dejjem it-tjieba tiegħu. Huma ferħu għax ibnazza u wassalhom sal-port li xtaqu. Ħajroddu ħaj lill-mulej għal ġubitu għal ġubijiet tiegħu mal-bnedmin. Roddu ħaj lill-mulej għax għal dejjem it-tjieba tiegħu. Qari mit-tinjittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Uti, l-imħabba ta' Kristu iġġelna naħsbu dan li wieħed miet għal kulħadd. Mela kulħadd miet. U miet għal kulħadd biex dawk li jgħixu ma jgħixux għalihom infushom imma għal dak li miet u rxoxta għalihom. Għalhekk aħna ma narfu lil ħadd skont il-ġisem. Jekk għarafna lil Kristu skont il-ġisem, issa ma narfuhx aktar hekk. Meta wieħed jingħaqad ma' Kristu, isir ħolqien ġdid. Il-qadim għadda u daħal il-ġdid. Alleluja, alleluja. Profeta kbir għan fostna u Alla żar il-poplu tiegħu. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Darba fil-għaxija, Ġesù qal lid-dixxipli tiegħu: ejjew naqsmu għax-xatt ieħor. Ħallew in-nies u ħaduh magħhom kif kien fid-dgħajsa u marru miegħu dgħajjes oħra. U qam riefnu kbir u l-mewġ beda tila għal ġod dgħajsa, hekk li kienet ġabdiet timtela bl-ilma u kien fil-poppa rieqet fuq l-imħadda. Għajmuħa qalulu: Mgħallem, dan qisu mhux xejn għalik li aħna se nintilfu. Imbagħad qam, ordna lir-rieħ u qal lill-baħar: iskot, biżżejjed. U r-rieħ waqaf u waqgħet kalma kbira. U qalilhom: dal-biża' kollu għaliex? Mela ma għandkomx fidi? U qabadhom biża' kbir u bdew jgħidu lil xulxin: Dan minnu mela biex saħansitra ir-rieħ u l-baħar jisimgħu minnu. Dan 12 Ħadd ta' matul is-sena u llum nisimgħu kif Ġesù jikkalma t-tempesta. Fil-Vanġelu lil Ġesù nsibuh fuq dgħajsa mad-dixxipli tiegħu. Din tirrappreżenta lill-Knisja. Aħna wkoll qegħdin fid-dgħajsa u qed naqsmu aħna wkoll għax-xatt ieħor. It-tempesti huma l-affarijiet kollha li jistgħu jaffettwawna u faċilment ibeżżowna. Hemm maltempati fil-Knisja u maltempati f'ħajjitna. Il-koll inħabtu wiċċna ma' maltempati personali ta' biża', rabja, solitudni, ċaħda u t-telfa ta' xi ħadd għażiż. Kultant fil-ħajja sempliċement kollox jidher sejjer ħażin. Bħal-ilma dieħel fid-dgħajsa li ġal id-dixxipli jaħsbu li kienu se jmutu. F'dan kollu, Ġesù jinsab fid-dgħajsa, imma rieqet. Għaliex rieqet? Forsi Ġesù li hu kemm bniedem u kemm Alla jinsab għajjien. Imma xi missrijiet tal-Knisja ħasbu li Ġesù rieqet jirrappreżenta l-paċi imqar fit-tempesta. Qallu l-post tal-paċi fil-qalba ta' ruħna. Meta nixorbu minn dak il-post tal-paċi, inkunu bħal Kristu rieqet. Imma meta naġixxu taħt il-biża', inkunu bħal dixxipli li jippanikjaw. Mod ieħor kif inħarsu l-istorja skont Sant Wistin
u li Kristu riqed jirrappreżenta kif aħna ħallejna lil Kristu jorqod fina. Jekk f'ħajjitna nippruvaw nimxu mingħajr Ġesù, mingħajr il-quddiesa u mingħajr is-sagramenti, ruħna titmewwed. Hemm bżonn inqajmu lil dik il-parti ta' ġofina. Id-dixxiepli qajmu lil Ġesù u sikket it-tempesta. Staqsihom, tal-biża kollu għaliex? Mela m'għandkomx fidi? Il-fidi tfisser fiduċja. Il-biża jaħkem lil ħajjitna meta ma nafdawx falla. Jiġi meta naħsbu li ġejna abbandonati u maħniex maħbuba. Imma dan mhuwiex minnu. Ma nafux kif jew għaliex Alla jaħdem bil-mod kif jaħdem, imma Alla huwa mħabba. U fid-dajsa maħna qatt weħedna. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!